Paolo Boffa, eżempju u ispirazzjoni għal politiċi tal-lum, politiku u ġentlom. Paolo Boffa kien bin Carmelo u Maria Carmela. Missieru kien impjegat it-tarzna, bniedem disċiplinat li xorob ħafna mit-talim ta' Manuel de Mek. Pala tifel ġej minn familja tal-ħaddiema, fil-bidu tas-seklu 20, edukat, ħadem u ħabrek ħafna biex laħaq sal-livell terzjarju. U għasar tabib fawissu 1913. Serva fl-ewwel gwerra dinija meta Malta kienet saret l-infermiera tal-Mediterran u s-soldati midruba mill-kamp tal-gwerra inġibu Malta għal-kura. Kien tabib fi sptarijiet fil-Belt Valletta, il-Floriana, il-Hamrun, St. Andrews, Taslima u l-Imtarfa. U serva wkoll f'Salonika, fejn is-soldati Ingliżi batew mill-malarja u fuq il-vapur f'sptar ir-Royal Field Ambulance Main. Fl-1921 iż-żewweġ lill-Ġenoveffa Sesi, li kienet tajnu fil-ħidmiet politiċi tiegħu. Fost oħrajn kienet mur miegħu għall-attivitajiet tal-ewwel tagħmilju ta' snin 20. L-irvellijiet tal-1919 magħrufin bħala s-7 ta' Ġunju li fihom sfaw maqtula qatta Maltin illum meqjusin bħala eroji minn kull minn għandu għall-qalbu l-ġid tan-nazzjon. Dawn kienu waslu għall-loti tal-Kostituzzjoni tal-1921 li ġabet lil Malta l-ewwel gvern responsabbli tagħha u l-awtonomija mill-Gvern Imperjali Ingliż. Il-bidu tal-ħidma politika ta' Boffa kien minnu fih wara loti ta' din il-Kostituzzjoni. Fil-fatt, il-Partit Laburista twaqqaf l-20 ta' Ottubru 1920. Qabel ma naqgħet mal-Partit Laburista, Boffa kien għal żmien qasir membru tal-Partit Kostituzzjonali. Boffa kkontesta l-ewwel elezzjoni tiegħu f'Ġunju 1924 u ġie elett. L-impatt politiku saħħaħ l-istatut tal-Partit Laburista. Mexxej tal-Partit Laburista. Fl-1926 il-Partit Laburista kien għadu fl-ewwel snin ta' ħajtu u ara fil-ħtieġa li jingħaqad mal-Partit Striklandjan biex ikun jista' jmexxi l quddiem il-femijiet soċjali tiegħu. Wara l-kampanja elettorali qalila tal-1927, il-Partit Laburista tella 3 siġġiet biss. Fost dawk li tela kien hemm it-tabib Paolo Boffa. Dan il-gvern baqa' magħruf bħala l-gvern tal-Compact. Boffa kien meqjus bħala wieħed fost il-pjuniri tal-Partit Laburista u bħala element ewlieni fost il-progressivi tal-partit, nhar il-ħadd li ta' Frar 1929 Boffa kien maħtur mexxej tal-Partit Laburista u minn hemm metton u għal-ħidma sfiqa għal-kisba tal-kumpens għal-ħaddiema, l-edukazzjoni obbligatorja, il-liġi tal-kera, l-arfien tal-insim Malti, il-jett li kull ċittadin kollu vot wieħed biss u mhux aktar kif kienet il-prassi sa dak iż-żmien. L-ewwel ġlieda politika reliġjuża. Fl-1929 Boffa stqar li Rerum Novarum waslet Malta briħet il-ħidma tal-Partit Laburista. L-ewwel reazzjoni tiegħu kienet: naħdmu biex nagħmlu mill-ħaddiem Malti bniedem ġdid, bniedem aħjar, ċittadin iddisċiplinat, imdawwal u li jħobb ix-xogħol, ir-reliġjon, il-familja u s-soċjetà. Fl-ewwel tagħmilju tal-1930 l-isfijiet Maltin iddikjaraw l-interdett lil min jivvota lil Strickland u lil partiti politiċi li appoġġjawh, jiġifieri il-Partit Laburista immexxi minn Paolo Boffa. Boffa baqa' jisħaq fuq l-interess nazzjonali dak tal-Partit Laburista u dak tal-Insim Malti. L-Insim Malti. Boffa nnifsu kitef fl-24 ta' Marzu 1932 jikkwota l-Malta, Gazzetta ta' Nerik Mizzi, l-organu tal-Partit Nazzjonalista li: aħna Taljani, l-insin nazzjonali tagħna huwa Taljan, il-lingwa Maltija hija l-lingwa speċjali tal-pajjiż u għalhekk hija dialett. Il-Malti għandu jissejjaħ il-sin Vulgari. Boffa jsostni li jista' jħambaq Nerik u sħabu. Il-kotra Maltija hija arċi persważa li aħna Maltin biss. M'aħniex Taljani u l-sinna huwa l-Malti u l-Malti biss. Il-Malti li permezz tiegħu il-partit tal-ħaddiema irid jaqgħad il-Maltin kollha f'nazzjon u irid jagħti sem fit-treġġija tal-pajjiż l-itfal tal-kotra. Il-ġuri tas-sedizzjoni. Marzu 1933 kompla bir-repressjoni tal-ħsieb bit-tfittxijiet tal-pulizija għal-letteratura msejħa seduzzjuża għand attivisti tal-Partit Laburista. L-uħud minnhom weħlu saħansitra il-ħabs. Fil-verità kollha li nqabdu jaqraw dawn il-laburisti ma kienu seduzzjużi xejn,
kif stqar il-kittieb ta' uħut minnhom, George Bernard Shaw, li semma leħnu fl-Ingilterra biex jaqbes għal dawk l-instabu ħatja ta' rejati, li ma kienux ħlief ħolqien minn żniet l-edewwa tal-poplu u tal-klassi tal-ħaddiema, li kienet bdiet iddoq il-ġid li kien qed jagħmel għall-Partit Laburista immexxi mit-tabib Paolo Boffa.